Bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum l-ewwel ta' Lulju ninsab l-Università ta' Malta biex nintervista lil John Kind ta' 58 sena minn Birkirkara. John Kind se jgħidilna dwar taqbiliet li kienet tgħidlu in-nanna tiegħu Marija Dolores mill-Furjana u li twildet fl-1896. Nettinna li taf xi taqbiliet. Tista' tgħidilna x'inhuma u tgħid minn fejn smajthom? Li smajthom mantinna n-nanna tiegħi għax jitrabbejt ma' n-nanna tiegħi. Sewwa din twildet fl-1896 u mietet fil-1987 kienet mietet. Jiġifieri smajthom waqt it-trobbija, tifhem? U minn fejn kienet? Hi kienet minn lokalità tal-Furjana. U kif għadna iktar qabel kull taqbila hija differenti minn lokal għal ieħor. Ikun hemm kif tajt similarity bil-Malti bħal xebħ, ikun hemm xebħ, imma ikun hemm id-differenza tiskata anke mill-Furjana għall-Belt, ara kemm huma viċin. Ġieli smajthom mill-Belt. Ġieli smajt xi ħaġa, imma smajt il xi ħadd ieħor jgħidha mhux fis-sens mhux inkun ximkien u nisma' konverzazzjoni ngħid ara di bħalma qalt lin-nanna imma mhix l-istess. U mbagħad inkun nistabbilixxi minn fejn ikunu, ngħid mela daw wara għalkemm huma l-istess, il-verżjoni ma jkunux. Hemm ħafna minnhom kif għadlek taswit il-qalb kreaw ruhom minħabba li fis-60s u l-50s emigraw, għax kien hawn nuqqas ta' xogħlijiet, emigraw ħafna nies lejn l-Awstralja, l-Kanada u l-Amerika. Allora ħafna minnhom, pereżempju waħda minnhom, di dejjem fuq il-ħanini, normalment jew ħanin jew ħanini. Imma daw dejjem bibbażati fuq il-ħanini, għax diki qiegħda ħanini sejjer isifer. Bejn it-tnejn u tlieta jmur. Li kien joħroġ il-qamar kwinta huwa u ħireġ il-vapur għax qabel kien imorru pereżempju ħut imorru bla kil-euro. Kienu ħallsu 5 liri Maltin biss u kienu jdumu xahar. Allura huma x'ħasbu wara għadi, x'hemm wara għadi, jien dik li nhu pjaċir, x'hemm wara l-ħsieb. Huma tant jien pereżempju meta kun żgħir, ħut it-tewmien peress li kunna ħafna ħmal il-kbar kellhom jitilqu biex meta jaħdmu l-Awstralja jibgħatu l-flus il-missieri u jkunu nistgħu ngħixu aħna. Allura ġarrabna dik il-firda, pereżempju ħadbusu l-aħħar darba l-ħuk tanqu, ma kienx ikollok l-intelligenza u li tajt isma' daħħa jarġa' jiġi xi darba tajt da issa ħejja. U l-familji kienu close ħafna qabel, jiġifieri mhux illum mhumiex, imma m'hemmx paragun minn qabel għallum, m'hemmx paragun. U għannaqnihom tal-aħħar darba, ġifieri ħabba nuqqas ta' xogħol u naqqas ta' flus u ma tafx hekk se tarhom iktar, allura tru dawn l-affarijiet. Ikkrew ruhom dawn l-affarijiet. Issa daw darġa' qabel sifru ħuti għax ħuti marru fis-70s, daw bdew mill-50s daw jitilqu u anke fit-20s minn għalija kienu marru lejn l-Amerika għax kien hemm ktieb li tinna venut. Jirrakkonta fuq xi Maltin il-bużullotti u l-paprati li kienu jagħmlu l-Amerika ġifieri min-1920s bdiet dil-biċċa tax-xogħol. U di kienu għamluha di tal-vapur, għax peress li kien idum xahar il-vapur, il-qamar kwinta jagħti dawl, il-qamar kwinta huwa full sewwa, jagħti dawl. U jgħidlek isma' biss saħħa tad-dawl tal-qamar, il-vapur ikun jista' jsib it-triq tiegħu. Ġifieri għax jaħsib ħelu hemm, innoċenti, imma fih sens. U t-taqbila qiegħda kważi perfetta. Hemm ħafna minnhom by the way, huma imperfetti t-taqbiliet, imperfetti normalment ikun ara l-ewwel vers ma t-tielet vers u t-tieni vers ma raba' vers. Minnhom li jaqbdu perfettament, però ħafna minnhom li huma però mbagħad fonetikament jinstemaw sew u xorta għandhom ħsieb. U f'daqqa kontu tgħidu ilhom pereżempju dit-taqbila li semmejt li fil-bidu jew inkella forsi n-nanna kont tisma'. Le di ħanajdlek di normalment aħna kellna 3 subien f'daqqa. Aħna konna 6 subien, imma 3 subien tal-istess età. Allura parspeċi biex tikkwitana
u l-mami tkun tista' tagħmel xi ħaġa oħra, kienet toqgħod taljana bda l-affarijiet, imma kif qed ngħidlek, ħadd minn ħuti qatt ma ħanteress. Jien dejjem insaqsi dejjem insaqsi. Għax inħobb il-Maltin. Il-Malti nħobbu ħafna jena, però li jena kontriħ mbagħad tweġġani ħafna jena artist sewwa, xogħli huwa artist, graphic artist u mpinġi ġifieri. Il-Malti li jiddiskustani ħafna u naf minn fejn ġejja dil-biċċa xogħol tal-era u li ma tixtieq ġdid il-ħadd ieħor, ġejja ħabba il-proporzjon tal-pajjiż. Peress li aħna żgħar u relatati b'xi mod u ieħor kważi ma' kulħadd. Tifhem dik oħra, dik is-samba tinsemmilek ħabba għalfejn ċertu kunjumijiet fl-istess irħula, dik ħabba nuqqas ta' transport. Insomma, fakkarni x'kont qed ngħid? Għax kont ninsihilek tal-lokalitajiet ukoll it-taqbiliet u l-kunjumijiet baqgħu fl-istess lokalitajiet għax dak li jkun ma kienx imur ma kienx hawn mezz ta' trasport, allura inti normalment kienu jiżżewġu fl-istess lokal, anka bejn l-istess familjari. Sawa, mela dik l-istija wkoll. Fakar li xkont qed ngħid qabel li għax aħna post żgħir. Eħe. Imma kont ngħidlek xi ħaġa oħra. U di ma xtaqx nimmissija di ta' trasport għax għalhekk it-taqbiliet mbagħad kif qed ngħidu baqgħu u varjati għax dak li kien jaħseb f'dal-post ma kienx jaħsbu. Ħankomplu daw biex Taljanana kienet tgħidhomna, qed tifhem, però gradwalment għax hi peress li kienet kbira fl-età mhux tfaqqa subajku tiftakarhom, però ġieli pereżempju kienet ġieli tmur lura u tiġi perfetta. U ġieli tgħidilha isma' x'kielt fl-offsinhar u tgħidlek ma nafx, tifhem? Però tisma'hom ukoll forsi minn nies Le, jien dejjem minn qatt ma smajt minn in-nies. Infatti, jekk smajt xi ħaġa minn in-nies, ironikament, bla tagħmel sens, ma konx nagħti każ tagħhom li kienet tgħidli isu kien bon fatt, tifhem xi ngħidlek kienet tgħidli dawn l-affarijiet. U ħarġu kif qed ngħidlek, ara, pereżempju, ħanmulxu biex sekwenza x'ħadd 4 noti ħalli ma naqbżu xejn. Jien għatlek tal-vapur, ma dik nistgħu naqbżuha. Per eżempju, taf li biex taqbad l-arusa kienet jew bil-ħuttab dak iż-żmien, tmur tgħidlu jew kellha joħorġu xi qasrija, tifhem, jew tibgħat tgħidlu ma xi ħadd. Din hija waħda minnhom, daw kienu jikkrew kif qed ngħidlek. Qabel kien ikun hemm ħin sostanzjali bil-qeda fuq il-bank u inti tgħid xi ħaġa. U jien, bla marrit tgħid kieku nagħmluha hekk. Fimt? Kieku nagħmlu hekk. Waħda tgħid il-oħra, waħda tispira l-oħra u bekk rew. Għalhekk issa mhux tal-li ma jikrewx uħom daw, tal-lingwa. Kont għatlu l-professor Manuel Mifsud għatlu l-lingwa, ħadd intilef għatlu mur il-play school u minn 50 tifel ma ssibx wieħed jitkellem bil-Malti. Ma ssibx. Mela lingwa ħadd intilef. Jiena tiġix toqgħod tgħid li niffollowjak, nikkwestjonjak. Nikkont incredible. Bil-mod il-mod, it will fade away, tisparixxi. Anyways, ara, di xi ħaġa oħra, pereżempju, sellu għalih morru għajdulu. Ġieli smajta għawdi? Lil dak li hemm fil-kantuniera. Le, sellu għalih morru għajdulu, badet tajt ma xi ħadd. Tifhem x'kellha interess fih. Sellu għalih morru għajdulu, lil dak li hemm fil-kantuniera. Għajdulu jqod bikwietu jiseraħ moħħu ġifieri għax fi ħsiebu qiegħda jiena, ġifieri da li għandu f'moħħu jien għandi f'moħħi bħalu wkoll u eventwalment, fimt? Dik oħra. Oħra di. Kemm inħobbu l dak ħanini. Ħsib ta' moħħi dejjem fih. Ma jgħaddix mument tal-ieħor li ġo qalbi ma nsemmihx. Di isa relatata li qed għax għalhekk jew biskop ta' ħuttab, jew inkella kien hemm ħafna ta' kif qed ngħidlek ta' swit il-qalb. Ħabba l-immigrazzjoni. Ħabba dik għax dik sofrejna ħafna, dik sofrejna. Ftakarx kont qed ngħidlek ta' ħabba l-Malti. Ħanajdilek ukoll tweġġani ħafna tweġġani immiss, però jien xorta nibqa' infaħar xogħol Malti u nħobb il-Maltin, mhux bħal maġġoranza tal-Maltin, tifhem? Jiena minn 17 sena forsi stedlek dak ir-raġel naħdem hawnhekk.
U hawnhekk ikun isir ħafna trespassing bil-Malti ħafna kif tlajjar sort of kulħadd għaddej minn hemmhekk. U ġieli pereżempju peress l-impinġi kont ħattordni l-impinġi l-Grand Mastri kollha ta' Malta u dom xi 3 snin nofs għaddej u hawnhekk ikollok ħin biżżejjed sakemm ma jkollokx nies quddiemek li tutilizza l-ħin u noqgħod nagħmel daw il-Grand Masters sewa. U ħadli fit-tul dax-xogħol. U pereżempju darba waqaf wieħed. Din mhix darba ġrat li tagħmlu ħanajdlek okkażjoni darba veru redikola. Ma jiena nkun naf u għal xiex għalli hekk. Għax jiena mbagħad noqgħod nindaga wara li jitlaq jien inħobb naħseb. Dejjem jiena twilid biex nara x'hemm wara dak li jseħħ. Iwa nħobb nosserva l-artisti kont tkellimt ma' professionals barranin kelli ġieli ħdim xogħlijiet kbar ma' artisti barranin. Ovvjament nitkellmu bejnietna. U di tkun ġo fik jien anke pereżempju mmur festa, noqgħod inħares, noqgħod nifli l-uċuħ kif titħaq fejn tħares. U ġieli ġrat li wkoll mhux darba di ġifieri realtà li se ngħidlek. Inħares fit-tul, inħares lej persuna u nibqa' ngħidlu f'moħħi sakemm iħares mill-folla lejja. Ġrat li mhix darba, sekk koinċidenza jew ma nafx. Imma ġrat li. Ejja, imma ġrat li. Dik ġrat li wkoll. U da għadda minn hemm insomma. U kif qabbes taffejn u l-lobby hawnhekk hemm ħġieġ. U dak kien persuna fih raġel. U kif qabbes ħġieġa kien isu xi 6 ta' filgħaxija kien hawn daw l-evening courses u hekk. U jiena kon nieħu pjaċir ħafna x'malla jkolli telefonati u ma jtellifni ħadd. U dak xogħol ta' ħsieb u ma taffordjax li tuħu żbalji fihom, ħafna dettalji żgħar. U raġa' allura hekk ħajsaqsini xi ħaġa. U tjaran insomma bil-labsijiet u bil-affarijiet kollha insomma bl-equipment kollu. Għalli din tagħmilha, qed tagħmilha. U jien kif għalli kont diġà bdejt kif għalli hekk. Kont diġà ġifieri l-kaldarum beda mill-ewwel spontanjament ibaqbaq. U ftaħt lu ġiex tikxaxen jien jgħidlek dam ġnun. Dak fejn kont jien għandi 3 tikxaxen. Ftaħt wieħed għamilt hekk, ftaħt liħor, batlu ma ħadd. Bat speċi ma femnix da, għax da mhux redikola tbilla pes fidi. Qed taranna nagħmilha għalfejn tistaqsini, aqtax qalli tieni domanda. U rġajt tajtu l-mediċina tiegħu stess. Għax hu fil-ħolm tiegħu ma qasbis fil-ħolm tiegħu ma jimmaġina li jagħmel dak li kont qed nagħmel jien u dismajta anke fuq televiżjoni barranin. X'qalli t-tieni domanda, taf x'qalli? Qalli ma kollha inti tagħmelha? Għatlu le, għatlu x'għatlu. Għatlu le, għatlu x'kollha, għatlu ma jiena kapaċi nagħmel di kollha, għatlu issa xi 7:15 tiġi hija u jkompli li hu. Ma naffordix li nagħmelha kollha dik. U mbagħad isu klikjalu moħħu, għalli ħalli nduna mbagħad li jiena qed nirredikolaħ għax da. Come on. Issa għalfejn semmejtu lek dal-parakun. Fl-istess ħin, jgħaddi xi ħadd ieħor mhux dakinhar, ovvja, xi ħadd ieħor barrani għax hawnhekk mimlijin barrani. Jieqaf da. How talented, you're wasted. What a brilliant job. Ara x'differenza, ara x'differenza. Ara d-differenza. Żewġ umani. Issa l-Malti u l-barrani. Dik id-differenza. Għax il-Malti kattif. Il-Malti flok jħobb, mhux qed niġġeneralizza ma ħanajdlek il-miżien nixaqleb lejlejra. Qed ngħid kontrija x'jiena veru nħobb il-Malti, nħobb u dak kollu li hu Malti u dak li huma mul-blidej ġifieri naġevolaħ immensament. Imma diki il-problema li għandna. U f'kull settur mhux fit-tpiġġija, anke ġast naf ġib Taljan ta' jeksil il-faċċata dawk jafu jiksu, taf kemm hawn Maltin jafu jiksu. U t-Taljan taf x'ikun għamillek. Taf x'ikun għamillek it-Taljan? Kun użalek ġir li jkun użat minn ħadd ieħor. Wara sena jqalek li jagħmellek il-Malti jdew ma kaċċeċ imma Taljan. Taljan. Prodott, jien naħdem id-designs fil-labels pereżempju, fil-prodotti għamilt li smart, aqqas ngħidlek kemm il-prodott għamilt. Tal-barelli xeħida dawk Taljani, dik taf kemm tajba dik barre. Mawx prodotti Maltin tajbin hawn inferiuri imma tajbin ukoll. Hawn tajbin ukoll. Imma kif qed ngħidlu, peress li għandna poplu żgħir u kulħadd ma jkunx jixtieq dak li jkun li inti aħjar minnu. Dik tweġġani immensament, dik tweġġani. Dik tweġġani.
Jiena ra pereżempju l-X Factor tarawhom inti British Got Talent u hekk, tarawhom jibku, wieħed mal-ieħor kulħadd jibki għax m'għaddiex. Malta. U dak għax hekk u l-ieħor għax jiġi minn hekk u dak għax dik tweġġani, dik verament tweġġani dik. Jiena jekk inti tajba, jiena ħaniġi ngħidlek proset tal-pittura li għamilt, veru talented, veru għandek don, kompli żviluppah, mhux jiġi tgħidli din inti tagħmilha biex tkompli tirredikola ruħek, tgħidli hekk hux nagħmilha kollha. Taw x'affarijiet huma. Meta inti qed tarani tara mhux qed ta' mhux qabatni qed nara stampa, qed fis-seħħ. Fis-seħħ, imma insomma. Inkomplu fejn ħallejna. Issa daw l-istess relatati mal-imħabba daw mal-imħabba. Hemm taqbila fuq lajnej minn għandu lajnej ċelesti u hemm taqbila fuq minn għandu lajnej bħal tiegħek. Mela daw li għandhom lajnejhom ċari. Edek, dawk għajnejk ċelestini, inxebbaħomlok mal-baħar b'nazzi. U jekk iddur id-dinja kollha ma ssib xoħra tħobbok daqsi. Ten għandek b'nazzi u daqsi mhumiex perfetti, imma fonetikament jisemgħu sbieħ u hemm messaġġ. Eżatt, ġieli tkun minn namrata għan namrat jew minn namrat għan namrata. Tifhem? Issa għaw di ħelwa wkoll. Dawk għajnejk minn lewn it-tuta skuri, għax it-tut ikun skur. Dawk fomok tal-karamelli inti ma lħaqthomx. Meta kun żgħir fil-festa kont tista' tixtri. Tkun karamella magħmula mill-ġuleb tal-ħarrub. U kienu jgeżbruha f'karta strazza. Għadhom isiru? Mela ma nafx. Mela żbaljat. Skużat, żbaljat. Mela ara x'għamlu. Il-karamella hija kannella skura. Dik li kif ġiet f'moħħhom li jassoċjaw l-għajnejn minn lewn it-tuta ma' dil-biċċa tax-xogħol, ma ħanajdlek għal xi xara ġejja. Mela dawk għajnejk minn lewn it-tuta. Dawk fommok tal-karamelli, x'jisbu l-karamelli. Inkellmek ma tantx nista' spiss għalik nibgħat inselli. Dek karamelli u spiss għalik nibgħat inselli. Kellek ma tantx nista' narak, però spiss għalik nibgħat inselli. Ara xi ħsieb hemm wara. It's very simple tiswaħħa biex tikkrea minn hawn. U l-ħsieb tagħha biex telabora forsi ftit dwar il-ħsieb tagħha. Il-ħsieb tagħha fimni il-ħsieb tagħha huma li kienu naħseb jiena li kienu jisibu skuża ta' kif għax qabel mhux ħatmur inti direttament. Żgur. Allura jiena naħseb mill-intelligenza tiegħi jew mill-ignoranza tiegħi. Naħseb kienu jisibu ways and means jiena. Ta' kif jaslu hawn mingħajr ma jaslu dirett hemmhekk. Naħseb jiena. Għanna u koll daw kienet tgħidhomlok biex taljenakom. Dawk dejjem biex Però fihom tal-limit sbieħ, pereżempju, waħda minnhom mela tal-xismu għattilek u tal-karamelli. Issa fakkarni ħanajdlek waħda tas-sargu, tas-sargu. Sargu biex taqbdu meta jkun xieħ tittamillu tkun professjonali, sajt professjonali u l-iska tkun taf kif til-iska il-pija ħajnduna li falsa. U di kienet waħda mit-taqbiliet li qatt ma kienet komplit. Kon ngħidilha komplili nanna kun ngħid kienet tgħidli ma nistax niftakarha. U l-ewwel żewġ versi kienu hekk, imbagħad tant bqajt nirrifletti fuqha, kienet mietet jiġifieri. U darba fost l-oħrajn kont hija tal-kaċċa u għad noqgħod naħseb fuqha din il-biċċa tax-xogħol kif nista' nispiċċja jiena biex ma tintilifx. U ti kienet tgħidli sargu xieħ nismagħhom jgħidu. Ara tara kienet tkun għaddejja di kien hemm 4 min nies minn nies il-pjazza fuq bank u dar nisma' b'gamblu jintel jitraduh għax jekk ma jkunx jintel hu mhux sejjer għalih. Tifhem? U kon ngħidlek kif tkompli. U mbagħad jiena komplejta b'dal mod. Mhijiex taqbilha perfetta però xorta tagħmel sens. Hekk. Sargu xieħ nismagħhom jgħidu b'gamblu jintel jitraduh. Min qatt f'ħajtu kellu jgħidu li ġod taġena twixuħ minn hemm isfel ġifieri. Ma qasluħlhom li minn hemm isfel ħadd titlemm jekk inti tiġi biex wieħed tiġi. Tik kont komplejta jiena x'tik ma qatt ma rnexxilha tiftakarha. Le, dik qatt ma rnexxilha tiftakarha. Issa, di sabiħa wkoll. Mela qabel mill-antik l-irġiel kienu jkunu bil-lobbja, bil-polka, tifhem, u ħolqu dil-biċċa xogħol. Mela dak ħanin itwilu l-qajjaq
znel pulit, donnu labra ġo l-istoċ. L-istoċ kien ikun dik li isa kuxxinet ngħidilha jiena fejn daħħal il-labra meta ma tkunx qed tintuża lill-labra. Tifhem dak hu l-istoċ. Mela, u aħna nużaw bħall-istoċ fejn ħelu jew whatever. Meta kont żgħir, ma nafx illum għal xiex jużaw. Naħseb anke tat-toothpaste jużaw stoċ illu. U naħseb inqatat ukoll, f'rarja dik tisbaħħa. Mela di qiegħda hekk ara, dak ħanini twilu l-qajja donnu labra ġo l-istoċ. Kull ma jilbes kollox jixraqlu sal-katina u l-arloġġ. Il-polka l-arloġġ kien ikun attaċċjataw mhux mal-katina. U di wkoll għal xiex kienet taħseb li. Di fimni di most probably kienu jaraw, kienu jkunu nisa, mhux dejjem irġiel kienu jkunu fuq il-bankijiet u josservaw. Għax inti kellek il-ħin kollu tad-dinja tossorva. Għalhekk sta dal-ġid kollu ħajntilef, għax illum jien bil-kemm insib ċans neħasel, bil-kemm insib ċans. U tikkomunika, ħaseb wara fuq il-bank u tosserva. Da mażbin sfortunatament ħajntilef kollox. U taħseb li huma assoċjati aktar ma' nisa dawn it-taqbiliet jew. Naħseb hemm bilanċ, naħseb hemm bilanċ. Għax kemm irġiel u kemm nisa kien ikunu fuq da. Jien niftakar ngħidlek fit-trobbiet tiegħi. Fibni peress li kien hemm nuqqas ta' flus l-ewwel ġugarelli m'għandekx qas fil-ħolm, m'għandekx xans fil-ħolm, m'għandek qas fil-ħolm. Timmaġina ħajkollok. Kollox magħmul blidejn. Ġugar m'għandekx xans. Il-familji jiena missieri kien iffissat fuq il-Knisja, kien brainwashed mal-Knisja. Allura meta jkollok l-att ta' żwieġ inti trid tirriproduċi tfal. Dak kien sfortunat. Qatt ma qallu l-qassis kemm titbati biex trabbihom u kemm se jbagħtu l-uliet biex jitrabbew. Sewwa. Konna noqdu ġo sodda terba, tlet subien u nnaddat. Mela tiġi għandek kontradizzjoni, għandek female. Mela tlet subien ħu tittew min ġo sodda single. Sew hekk biex jiena nobdi l-fader, il-fader ma kienx irabbihom. Il-fader sfortunatament ma kienx irabbihom għal dak li jkun l-inqas familja seba'. 11, 14, 20, ma min bata. John Kind l-ewwel wieħed. Ħanajdlek kif batejt. Trudi l-biċċa tax-xogħol. Jien ħadd scholarship kont Mount Carmel College, illum St. Elias. Kont ħadd scholarship hemmhekk. U d-dadi tgħix kemm fera huwa meta tieħu scholarship bħal common entrance tal-lum tagħmel eżami u tiġi mal-ewwel 10 ta' Malta kollha. U jiena kont laki ma kontx xejn speċjalità. Ma kont laki li ġejt mal-ewwel 10 ma nafx kemm kien ikun hemm bħala kwantità u feraħ. Ħabba dil-biċċa tax-xogħol tal-ammont ta' tfal. F'dak il-5 snin aħna kellna l-kantin. Temminni jekk ngħidlek f'5 snin jiena 15 cents platra vjul. Kont nimla bar mill-dmuħ kuljum. Bar mill-dmuħ kuljum waħdi. Ma nistax nixtrih, ma kienx ikolli. U s-sabi kienu jgħidu la fil se tieħu ġol. Kun ngħidilhom għax l-irkotta pereżempju tagħmilha ħażin. Darba fil, forsi kont nixtri pastizz u biex tixtri pastizz kien 6 pence, 2 cents 5. Trid tagħmel xi ħaġa tittaħsel il-platti x'hekk ma taxxix il-platti l-ommok jew tmur tixtrila jew whatever. Mhux se toħodhom. Ifieri trudi l-biċċa tax-xogħol batejna immens tu fiħat iqqasam b-erba pereżempju fl-ixkum koka meta jkollok kemm ixxarrab xoftok tippassjaħ il-ħuk. Papoċċi jinsa li ħadd mur tixxi xi relatives minn Tommi kienu jqogħdu l-belt anzjani jagħmluhom la taċċaruta, mill-leftovers jagħmluhom la taċċaruta. Batija kbir. Ikel ma tbissa tmur tajt l-ommok ma toġobnix jew jaqleb il-mejda fuqek xeba ċinturin u d-dum blimfafet ma nafx kemm jew jaqleb il-mejda fuqek jiġifieri m'hemmx option. Dik ħabba dik il-biċċa xogħol soffrejna immens. Allura peress ħabba n-nuqqas ta' flus, ara xi ġribat. Min negattiv, l-ommijietna kienu joħorġu fil-qeda fuq il-bankina u saru daw l-affarijiet. Li kien hemm il-ġid da ma kienux joħorġu, da ma kienux isiru. Allura tittieħu minn żewġ perspettivi differenti. Tifhem? Mela, inġenninkom mhux naqleb minn suġġett tal-ieħor jien, da hekk moħħi jaġġel ħafna. Di kien tatwibed di, tatwibed kien jgħidilhom xaruga meta ma jmutux regolari. Kien jgħid il-sieħ, pereżempju, u l-sieħbu da ta' parset jgħid il-xikotra da, tifhem kien jgħidilhom xaru kaza mintom x'qed intmutu. Nirra l-mewt tiġi għalikom.
sabiex nagħmel xi tebut u ndaħħal xi skut fil-but. Skut kien 1 shilling 8 pence. Immaġina għax ġi xelili, għaż żewġ xelili. Issa qed jisħethom Żgur qed jixtieq li jmutu biex għax hu lejx inti jew kien minn x'għażla kellu. Inti jekk tbeħħit il-push chairs titlob l-Alla jitwildu trabil, mhux hekk? Jew l-iskufi. Dik ora ta' twifet, issa bela. Di li qalt li nhar is-sibt di friska. Ejja di qalti li ommi din nanna qatt ma qalti li, qed tifhem? Imma kienet tafa nanna. Ma naħsibx le. Ma nafx. Ara wis probabbli kienet tafa. Għax il-ommi semata minn ximkien. U l-probabilità hija li semata minn għand omma, tifhem? Naħseb jiena. U għammok kemm għandha żmien jekk tippermetti? Ommi llum għandha 87. 87. Bela, ix-xita nieżla kif sejra mmur mingħajr umbrella li xarrab żgur? Hawn ġentilissima sinjorina jinnu frilek l-umbrelli nara bara sema raħ kirġa fix-xita. Mbagħad ġiwiet mill-ewwel Alla ġentilissima sinjorina jinnu frilek l-umbrelli. U mbagħad komplek sabiex saddar sabiex jien nikkumpanjak u waslek ukoll saddar. Jiena mara għalkemm tagħmel sens bħala rima rajta ma. Imma qed jużaw wkoll il-ħlewwa dan. Iva. X'inamrat, jiġifieri. Iva, dejjem kien ikun hemm element ta' ħlewwa. Dejjem kien ikun hemm element ta' ħlewwa. Żgur għax inti ifibdi, jekk jien interessat fik, ħanajdlek xi ħaġa biex tiddiskustak, ħanipprova nġiblek l-ilma. Qed tifhem kif jgħid l-antik. Bela, dik lesta wkoll. Issa, bela da l-ġigolettu li tkellimna fuq. Da tajjeb li tisimgħu għax da kif qed ngħidlek. Min jaf bih hemm verżjoni differenti. Qed tifhem? U mbagħad nispjegaħulek wara. Mela biex tifhimni żgur poles. X'baħna peress li konna taħt bażi Ingliżi huma l-lasti li nużaw aħna fil-futbol. Forsi inti ma tkunx taf biha, tifhem? Għadhom jażluha jgħiduha sal-lum il-kommentaturi jgħiduha sal-lum. Mela di qegħdek. Il-partita bdiet. Da dejjem l-arch rivals il-Florjana ma' Sliema. Daw kienu jgħidu l-xul twiebet tiġiet jaqtawlhom ras bajt tal-kulur, karnival kull logħba. Hekk kienu jgħidulhom jew kienu jagħmlu xi twiebet. Le żgur, kull logħba li jiltaqgħu daw, jien ħabsit fl-aħħar ta' sebgħin kull logħba li jiltaqgħu isek qed tara karnival, si ġifieri kien l-istadium ta' Gżira, kienu kollhom kollox preparat, min jitlef jieħu kollox li id-dar, jew jmur jarmi issa ġejja fejn kienu wara. Però mbagħad qabel kon niftakar jiena kienu jiżvujtaw il-bajt. U jekk taslim huma biċ-ċelestu l-blu, ovvjament taslim kienu jimbluh bit-trab, jixtruh man taż-żeba, powder blu bil-paċenzja kollha minn dik it-toqba. U jidal it-trab ma sallu ma kif kien jirnexxilhom jagħmluha, mbagħad jitfgħu fil-ground u jiġu patches. In-naħa ta' fejn jkunu Sliema l-ewwel ħaf jiġu blu ċelesti bil kirkara l-pajjiż li ġi minnu jiena kienu jisfaru aħmar. Dak qabel il-logħba. Ma mbagħad kien ikollhom lest. Dawk maskri twiebet biex inti joqogħdu jikkuljunaw dik kelma veru sabiħa di jikkuljunaw illum ma tix tintuża. Qed tifhem? Di minn nanna jien tal-libdhom dal-affar. U għaddin użhom sal-lum. Għax nuhu pjaċir li xi ħadd jisimgħani ngħidha jgħid isma' għax forsi minn għaxra jgħidlek wieħed jgħidlek tikkuljuna x'inhi. Imbagħad hemm disa minnhom ma jagħtux każ. Ma jekk issalva wieħed biss, kun naf nagħmel xogħol bħalma jagħmel Michael Spanjol. Fiċ-ċokol. Għax dak jagħmel ħafna ġid. Mela di għedek, il-partita bdiet, il-gowġa sar, hemmhekk tittara il-ballun bejn il-pols mar, ġifieri xi ħadd minnhom skurja bl-oskurità fuq wiċċkom ġa. U twiebet tagħkom tfajtuhom ġo tal-pjetà wara li jitilfu kienu jitfawhom ġo tal-pjetà biex jaħbuhom imbagħad. U mbagħad kompli hekk. Hija bda ton tittajda. U mbagħad kompli hekk. Hemmhekk tittara l-Islimiżi qattaw xarhom, marru lejn djarhom imbikkin għaliex tal-Irish biex tejqasmu lix-xelin ġabuhom fix-xejn. Mbagħad kienu jgħidulhom ja ħmir. Iżgur tal-Irish tal-Furjana lek jgħidu biex tejqasmu lix-xelin, jiġifieri lilhom rebħulhom u ġabuhom fix-xejn. Tax-xelin ta' Sliema. Tax-xelin ta' Sliema. U mbagħad kienu jgħidulhom peress kienu ta' Sliema dejjem riddu kienu hemm ħafna baħrin, mhux il-belt biss.
kunu jgħidulhom, jaħmir morru sibu ferut, u ma'kom ħuduh għar-id-dud, jew inkella id-dar hemmhekk aħjar. Fim? Ħmir morru ndifnu l-koll kienu jgħidu fl-aħħar. Issa ħana ngħidilek kollha kif suppost bittihom sewa, għax ma tispjegajx ma taqbax. Mela, il-partita bdiet, il-gol ġa sar, hemmhekk tittara il-ballun bejn il-pols mar bl-oskurità, fuq wiċkom ġa, u twibet tagħkom tfajtuhom ġo tal-pjetà. Hemmhekk tittara l-Islimiżi qattaw xarhom maru lejn djarhom minn bikkijin, għaliex tal-Irish biex tejqasmu l-xelin. Jaħmir morru sibu ferut, u ma'kom ħuduh għar-id-dud, jew inkella id-dar hemmhekk aħjar, ħmir morru ndifnu l-koll. Dak kienu jgħidulhom morru sibu, mintomx tajbin għall-ballun, ġifieri, ma tibdewx magħna, ġibnikom fix-xejn, da bħal m'għamel dak li ktiepa, x'ismu dak il-ħabib tiegħi ukoll, dak li kien jagħmel il-ballun pinġut. Kien għamel ktieb fuq il-ballun pinġut x'ismu, dak l-istudent. Daku. Dak minn hemm mhux probabbli ġabar li ispiraħ forsi li jagħmel dil-biċċa tax-xogħol. U dejjem hemm xi mużika magħha xi. Naħseb kif ikun hemm mużika magħha, però it-ton eżatt kif għattulek jien. Għax hemm lokalità oħra jgħidu ton differenti. Din kont tismagħhom inti jew le, in-nanna kienet tgħidli li b'dak it-ton u jiena kont ovvjament niffalja dejjem bit-ton għax jekk tibdli l-ton jispiċċa s-sinifikat tagħha. U m'għadhomx jiġifieri jgħiduha din taħseb. Lo, spiċċi kollox. Daw li qed ngħidlek jiena jekk hemm minnhom li ma smajthomx inti kif immut jien. Intradam kollox. ċertissimu li qed ngħidlek. ċertissimu. Għax m'hawnx minn maċ fadal min iħu interess. U ma taħseb forsi kienet qaltlek xi taqbila li kienu jirrispondu lura ta' taslima? Ħanajdlek, kien hemm żgur. Imma nanna mhux għas li żombis, fejn seta' tisbaħħa. Imma setax tisbaħħa għax jekk dak kien jintqalġu taslima, kif qed ngħidu minħabba nuqqas ta' trasport, qed imma mhux 20 minuta tmur minn il-kara l-melli ħajju witilaj, kont ħatibqa' fil-lokal tiegħek. Jew kellha tmur l-iktar x'imkien fil-viċinanza bħal Birgil-Kara Santa Venera pereżempju, qed tifhem mhux se tmur. Allura wis probabbli ma kinux jisimgħu, imma ovvja bottaw risposta mbagħad il-Malti xi fuq, ġifieri ovvja li kien. Imma jena kif qed ngħidlek pers li n-nana kienet mill-Furjani kont nisma' dak li hu kollu minn hemmhekk. Di ħelwa ħafna wkoll u di antikissima, di li se ngħidlek antikissima u qatt ma smajta fl-ebda programm. Għax ġieli kien hemm bħal daw ta' Jnek iċ-Ċelestini li smajt simili, ma din oriġinali għall-aħħar li se ngħidlek jien. Dak kien bniedem sinjur. Kien joqgħod il-belt. U da ovvjament meta inti toħroġ bil-lobija bil-polga u hekk inti ħat ispikka, oltre ħat ispikka. U dak krea di xi ħaġa. Għax hu kienu jaqbdu miegħu in-nies peress li kien jispiċċa u min ivvinta krea għalih għax xi ħadd ivvinta dik, imma krea għalih ta' parsi u krea biex jagħti risposta għal dak li se ngħidlek issa jiena. U dak kien raġel twil, kien raġel twil pulit kif qed ngħidu. U di tibda hekk mela. Malli noħroġ minn dari għal biex nagħmel xi żewġ passi. Għajnejja lejn xi sinjorina nitfaħħom ċassi. It-tfal malli jarawni kollha jiġru minn ġewwa għax il-kappelli kolli nkella loq mhux qiegħed sewwa. U jitqu bija u ma nafx għaliex għax hu mekraħ minni u m'għandhomx biex. Din veru antika, din fl-ebda programm qatt ma smajta. U kien jgħidaw? U kien jgħida, u ovvja kien jgħida lil-ħaddieħor, ovvjament sema tanna nonna għala li palma għalita lil-ħaddieħor. Tifhem? Issa, mela, xi ħaġa oħra. Dik għadnija wkoll. U qabel forsi jgħid dawk li qed li taf li hemm xi ħaġa simili bħalhom, forsi tiftakarhom. Ma niftakarhomx le, kif qed ngħidlek ġieli smajthom, però qatt ma ħadd interess. Ħa ngħidlek għax qatt ma ħadd ġieli smajt li jixbuhom għax jien ma rridx nitlef dak li kelli. Qed tifhem għax imbagħad xiġrilek taqbad di, tajt liema verżjoni. Allura biex ħa ngħidlek jekk trid għandna ħabiba tiegħi li l-mommi tagħha ma nafx minn liema lokal kienet. U kull waħda laqalt li l-ebda waħda ma smajt jien. Ġifieri jiena ħanajdilha di u probabbli dan il-ħadd li ġej nintaqa' magħhom u nara taċċettax
jekk taċċetta ħatakwista xi ħaġa li qatt ngħidlek għax biex minn 20 jiena qatt ma smajt waħda ġifieri daw kollha oriġinali. U kif qed ngħidu, minn lokalità differenti. M'għandhomx jaqsmu xejn ma li kienet tgħidli n-nan. Mela, din oħra jekk min issirx bal din qalti li issa din ara. Però ġieli smajta man xi ħadd ieħor. Naqla qalbi u nibatilek. Nibatilek ġo tabakkiera. Tabakkiera qabel ma kienx hawn dawn il-pakketti ta' sigaretti, l kienu jkollhom l-Ingliżi kienu jkollhom dik il-kaxxa tal-landa fejn kienu jerfgħu it-tabak u ovvjament kienu jgħidu la dak il-kontenitur kienu jgħidu lu tabakkiera. Tifhem biex niftehom u ma kienx hawn dak il-pakketti li nafu bihom illum. Naqla qalbi u nibatilek, naqla qalbi u nibatilek ġo tabakkiera u kif tiftaħ ssiba tibki u tgħid il-qalb li ħabbejt jiena. Tifhem wis probabbli kellu xi ħadd ieħor u tifhem allura biex tibgħatlu dak il-messaġġ wis probabbli dejjem hemm dak l-element biex tasal flok tasal dirett għax kienu bil-ġenituri kienu jbeżżawhom, tifhem kienu jbeżżawhom anke jekk tbus il-arus tinqabad ilha, tifhem jiġifieri bekk kien hawn dal-biża kollha. Però mbagħad huma kienu jsibu il-ways and means ta' kif jgħaddu minn il-ventilatur biex tiftehmu kif ngħidu aħna. Mela xaw iktar. Di ukoll. Di qiegħda b'dat ton, di qalti li nhar is-sibt ukoll. Mela l-mami flusi kollha, tara b'dat ton qiegħda. Biex tixtrilkom xi figolla, ibkula wajdula li tażażu l-aqwa minnhom kollha. Qed tifhem? Jiġifieri hemm tażażu wis probabbli kien hemm xi ħadd mill-Furjana x'kien hemm xi furnar. Ovvjament Presidna li kienet mill-Furjana u dawk li kienu jagħmlu taqbiliet kienu bil-Furjana kienu jgħidu sma tażażu m'hemmx aqwa minnhom. Tkunu aqwa minnhom kollha, tifhem? Di oħra pereżempju, morna ċajna u tħallna ġo lukanda. Sibna ħafna jsajru t-te. Għajjat lil waħda sabiex tiġi ħdejja iżda dina qalt li le, tal-ilem u tal-ilaw u tan-nofs tiġi lawn. Ġifieri hemm minnhom jisom bla sens ngħidulhom jien, però jekk tmur però mbagħad jekk tmur lura dak iż-żmien kienu jagħmlu sens. Għax jiena ħanajdlek pereżempju kien ikun hemm programm fuq il-Malti. Naf qegħdin sew xi ħaġa kieku ta' fid-daq li konna nitqu fl-80s. Żgħat qed insemmu mill-80s issa. Jekk tmur tismagħhom illum mhux titħaq. Tajt jien kont nitħaq b'dar ir-redikolaġġ di. Ġifieri daw meta ġew ivvintati f'dak iż-żmien kienet xi ħaġa ta' barra minn did-dinja. Wis probabbli. Imma hemm minnhom kif qed ngħidlek ma jagħmlux. U di l-aħħar waħda li qaltli. U sakemm ħadit li xi 10 minuti, l-ewwel għamilt 10 minuti għattilha di tajda l-ħadd għattilha ġdi veru ma tagħmel sens. Għattilha mhux se ngħidha l-ħadd. Għaddew 10 minuti sakemm intu ħuttija, għattilha minuta waħda. Għattilha qiegħed l-iskop. Jien minn għalija aħna meta konna żgħar, ġieli smajt tal-kelma turretta inti? It-turretta? Turretta hija il-washroom tagħna tal-lum. Kienet tgħidlek il-mami mur tella li l-kardarun fit-turretta. Tifhem? Imma di taqbil, ngħidlek it-taqbila x'għandha x'taqsam di t-turretta ma l-ismadun għattilha ma tgħidix please. Għattilha ġdi redi. Sakemm qed nuħu t-teha, taf x'inhi turretta? Lighthouse turretta. Qatt smajta li lighthouse hija turretta? Ħanajdlek għal xiex kif indunajt, within 10 minutes indunajt. Edek, it-turretta s-sinjalata, ġifieri kienet fuq il-fil is-sinjalata raġ kelma sabiħa dik. Għaluli, ħanini ġej. Għara, ma ġejti ġej li zigħu, għaxina d-turretta dil-washroom ma ħalini ġej, minn fej ġejda, minn fuq il-bejt tal-washroom ġejda, bla sens. Għaluli, ħanini ġej. Għara, jienħat ferħa bla temma, għax il-vapur baqa d-dej. Tittixel il-bozza tal-lighthouse, u meta kienet tixel most probably kien tindika li da ħajjiqaf. Emma ra departure, ara swit il-qalb fejnu. Kienet ferħa bla temma. Żgur ferħa bla temma, kien minn għalija li ġej l-eru saħħa fuq dak il-vapur, l-ura, baqa d-dej. Imma turretta kieku ma għamilx, kieku ma qoċ naħseb jiena u nirrifletti di turretta seta kienet, jien kon nibqa' naħseb li di turretta jgħal-waxer. Ma mijiex. U tħabba fek, issa sirt nafjen.
wasalt kważi biex immut. Litturetta hija lighthouse. Ma ngħidix iktar issa lighthouse bl-Ingliż, għax la jiena naf li bil-Malti teżisti l-kelma nipprova nuża. Issa ħanajdilkom xi ħaġa di m'għandix taqsam ma. Sorry, Ħajdlek. skużani qabel ma. Ħajdlek. U di bil-fors għall-arus kienet tingħati jew inkella? Dejjem għax il-partenza jien qatt ma nista' ninsa ta' 6 snin meta biss il-ħut tew mill-aħħar darba. Trauma titmut biha. Jekk inti ma ġarab, ħanajdlek, il-partenza jekk ma kull ħaġa li tiġri fid-dinja li sseħħ, jekk inti ma ġarab, jien tmut li mhix tgħidli inti. L-hom wara mill-kuraġġ ġwan ta' ħej. Tista' tħoss li le! Tiġġarrab inti l-ewwel. Mela jekk inti ma bititlek xommok, jew ma silfillek xhur, jew ma silfillek il-papa tiegħek. Kif tista' tħoss li nħossi? Ma tistax, però mbagħad għandek wara l-ferita penetranti sakemm tmut. Ġimilu daw ħuti eventually iż-żewġu marru l-Awstralja wara xi 14 sena ġew homesick u wieħed l-ewwel wieħed ġi u liħor ftit għamel ġi waraħ għax ma joqgħodux minn xulxin. Wieħed minnhom ma reġgħu u milux. Wieħed minnhom sfortunatament miet, sfortunatament ta' 56 sena f'chest infection. Dawk kienu joqgħdu biżżejbut jew milux. Għax illum kif qed ngħidlek kulħadd biżi, tqajt bihom u għadna pizza u għadna nsemmu daw qatlu. Tlu daqs kemm kejt dikinhar, meti ħajlaq 69 illu. Meta bisna l-aħħar darba, qatlu qatt ma bkejt fajtien, tiġġarrab. Allura bekk kienu jsiru. U inti forsi għalek ma tkun tfittew xejn lil min kellu l-familja u telaq missieru l-Awstralja waħdu biex jibatilhom il-flus u trabbejt mingħajr missier saqsieħ. Tbatija. Tiġġarrab. Issa din hija xi ħaġa li kont laki li qaltili di. Għax dik ikun ma qaltili xi. Le din ma qaltili. Għattila di minn fejġi, għalti di kont smajta, għalti mru li buspa. Di biex xi taqbila u hekk. Imma fija sens umoristika, imma fija talima u sens qawwi wara. Dak kien hemm ġuvni u xebba, u tgħidlix kif hommi ftakret għax qatt ma qalti li norqod magħha jien mit 2002 immaġina. Dar istift qalti l-ewwel darba di. Kien hemm żewġ arajjes u dal-arus biex jiġbida leh kien jixtrila kull ma titolbu. Kien għaw stabene u kien jixtrila kollox. U di qalet Madonna sibtu għal tasdeni, zarbuni xiu libsi u meta dak itmur way back dak iż-żmien. Għadek 20 sena għal-ġiexja li kont mur taħsel dar ta' żewġ solari biex jkollok xi ħaġa fil-but. Kienet xi ħaġa qalet li ħabba tagħha u qalt li bżalih ta' qaltilha tgħix ħajja komda u hekk. Qaltilha żgur. Insomma, u żewġu biex naqtaw storja twila u nitfgħu fil-qas. U żewġu, l-għada li żewġu bil-karta, Alla tittajt li se tixtri biex intik il-flus. Bleżat, Madonna għaleġ bittjat ġrat li. U għadda biex ġeja ummien. U għadda ġimgħatej fil-li dak il-lussu u fil-li tittuqot għanqeċ u taraw kif se jservuha sal-aħħar tal-ġimgħa. Madonna għaleġ. U biex mantaw għallek ġdi tefa tajnija fuq raġel ieħor u bdiet teqliba lir-raġel di teqlibilu u bdiet tinżil laqsel għax dal bdiet teqlibil miegħu kien jixtrilha xi rigali wkoll. Qed ejja ġitni waħda sew. U da sadattant li r-raġel kien ikun proprja raġel tagħha kienu għax-xogħol. Il-ħabib kienet iddaħlu l-dar di kienet pastaża oltre. U meta kienu joħorġu l-ħadd id-dawra tal-ħadd kien jinnota raġel tagħha, kien joħorġu l-ambrazzetta. Jinnota li minn wara l-pensjari u minn wara t-tendini tal-gallerija kien jgħodu jitqu bieħ daw ta' triq. U ta' dejjem jitellaw il-mara kien jgħidilha Madonna kien jgħidilha niżvoga fihom daw moħħhom fin-nies. U kienet tgħidlu ħallihom in-nies, tagħtix kasu. U darba minnhom peress li hu sar għammil ħafna magħha u xeħħieħ. Għatlu isma' għaltlu li raġel taħ għaltlu ġus, għaltlu wasal biex tisi zarbun ta' għalli għaltlu wissa għana għaltlu biex tifranka l-flus, għaltlu għana nazzar. U saqak tista' tikbillek, għaltlu xieħ sajzi kbar.
Madonna, Alla kemm jilħaqlek moħħok. Alla u jservini iktar. Sadi, għara xġej waraja, għedi. U ekk għamel, barret ta' kumpanija, xaw iż-żarbu, ħadu sajsi kbar, koda, meta bġi biex jorroġilatu, beda jimxi, beda pal speċi jisu, ma tafx inti l-pass fil-qoddim, fil-l-ura. U għallu insomma, mux xorta. U ħareċ, għala raġaw. Waħda wara l-persjana l-oħra, għara karati sara. Kulħat moħħu, għallijom, kien intajlu kulħat. Għadċi darba nisvoga maħħom. Insomma, u jtella dejjem moħħu jberren. U l-martu ma għalla xej ġew biex joħorġu l-ħadd. U kif eżatt ħarġu sa pidnis jittawlu jnemsulu. Għallom ħanajdilkom bajta kbire. Għallom joħroġ u jidħol kemm irid. Għallom la kuntent biħien, kuntent kulħadd, ħodu għama saqajkom. U talaqlem, kienet jgħidulhom għaż-żarbun. Imma ma kienu jafu li dakallu l-ħabib. Id-difem għalek. Immara xu sati. U sati s-żarbun. U bat. Għallom jidħol u joħroġ kemm irid għaż-żarbun. Fimt? Għallom la kuntent biħien. Kuntent kulħadd. Allura kemm muċuġ da jasra. Dik l-istorja insomma. Tas-Sur Pasquale.